Ġesu li kellu natura ta' Alla Paċi fit-teġdira u ħieku tas-sadda L-okkazjoni tal-funeral toħtna Sur Pasqualina Attard. Eżis ċelebranti, membri tal-Kunsill, sorri tal-Provinċja, raba u ħbieb tal-Aziz oħtna Sur Pasqualina Attard. Waqt il-kol konna qed nagħmlu l-aħħar tħejjiet għat-twelid ta' Ġesu Bambi, il-mulej oġbu jsejjaħ il-Aziz oħtna Sur Pasqualina Landu biex iħallasha għal-ħajja mogħtija kollha kemm ililu fil-kongregazzjoni tagħna tas-Sirt Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Għalhekk, waqt li qegħdin niċċelebraw dawn iż-żminijiet ta' ferħ tal-milied, illum qed niċċelebraw ukoll il-ħajja ta' Sister Pasqualina, nroddu ħalli l-Alla tal-li tajjenna f'ħajjitna. Sur Pasqualina twildet ir-raba' ta' Għawdex fi 17 Ottubru 1944. Ta' 20 sena sewa sew fil-15 ta' Diċembru tal-1964 hija bdiet il-postulantat tagħha u fit-3 ta' Awwissu tal-1967 għamlet l-professjoni fil-Casa Madre. Sur Pasqualina wettqet il-ħidma tagħha f'diversi komunitajiet f'Għawdex, fosthom fin-Nadur, fix-Xara u fil-Casa Madre. Hija qdiet bis-sorit fil-kunvent l-aktar bħala superiura lokali. Kienet dejjem tara li m'inqoshom xejn u bil-preżenza tagħha hija kienet nisser kuraġġ u fiduċja fihom. Barra minn hekk, Sur Pasqualina ħadmet ma' tfal żgħar kemm fl-iskejjel kif ukoll bħala katekista. It-tfal kienu jħobbuha immens u bl-eżempju tagħha kienet tiġbidhom lejn Ġesu. Ħidma li wettqet ukoll mal-ġenituri tagħhom u man-nies tal-post. Għalkemm mobbija bis-salib tal-Mart minn età żgħira, hija dejjem komplet tagħti lilha nfisha lill-oħrajn. Kienet tfittex il-kumpanija ta' Ġesu fit-Tabernaklu kif tħeġġiġna l-Għażiża fundatriċi Madre Margherita tul il-ġurnata kollha. Min barra t-talb mal-komunità li għalih kienet tagħmel ħilitha biex tkun dejjem preżenti, kienet qatta ħafna ħin fil-kappella għat-talb personali tagħha. Żgur li l-mulej xieħed ħafna grazzi fuq il-kongregazzjoni u fuq il-membri tal-familja tagħha għat-talb ħerqan li kienet tagħmel għalihom. Xi saħħitha ma ppermettitilix li tkompli bil-ħidma tagħha. Is-superiuri sejħula fil-Casa Madre biex tqatta l-aħħar snin ta' ħajjitha fil-mistrieħ. Grazzi, Għażiża Sur Pasqualina. Grazzi tal-preżenza tiegħek fil-ħajja tagħna tul dawn is-60 sena. Grazzi tal-ħidma tiegħek u tad-dbatijiet li offrejt lill-Alla. Issa strieħ fis-sniem u gawdi lil dak li tant fiċċejt u ħabbejt. Imma lilna tinsinix. Kompli jenna biex aħna wkoll nfittxu b'isri Kristu. Itlob lill-Alla jibgħat aktar vokazzjonijiet fil-kongregazzjoni tagħna biex ikomplu jagħmluh magħruf u maħbub minn kulħadd u kull imkien.
Nibat il-kondoljanzi lill-familja tagħha, speċjalment lill-ħuta u lin-niputiet, lis-sorijiet tal-komunitajiet fejn għexet u lid-dawn kollha li kienu jafuha. Sister Giuseppina Zammit, Superiora Ġenerali. ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missir u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġbarna biex nagħtu l-aħħar tislima l-Zija Sor Pasqualina mamda u magħrufa fis-seklu bħala ċensa msemmija hekk għal nannuha ċensu Fenek, oriġinarjament mill-Ħamrun, it-Zija għażlet l-isem ta' Pasqualina bħala reliġjuża qima lejn missiera Baskal. Jina nixtieq nemmen li fil-ħajja reliġjuża tagħha mifruxa kif smajna diġà fuq 60 sena hija għexet u irradjat b'emila bi kliema u bit-tbissima tagħha il-ferħ tal-Paskwa ta' Kristu ix-xuxtat li sejħilha propju lejlet is-solennità ta' twelid tiegħu f'din id-dinja. Nibqgħu niftakruha bħala reliġjuża twajba saqajja mal-art dedikata għal sħaba u għal komunità u xi ftit jew ismu miegħu wkoll bil-ferħ li tant spikka fil-ħajja tal-missier spiritwali tagħha San Franġisk. Nitolbuk mulej illum iddaħħala fil-mistrieħ tiegħek. Fil-bidu tal-Quddisa nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijietna. Nistaqar l-Alla nista' kollox Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla. Gloria tas-Salujiet, paċi tajba tajba. Infaħru b'berku, maduraw mal-kuxir. Inrodu l-ħajja tal-gloria b'gratanijiet. Mulejja l-Sultan tas-Sema, għal missier li tista' kollox. Mulejja l-Ħabib Ġesu Kristu. Mulejja l-Abbattalna bil-missier li tgħidilek il-bita tal-Dunja għal-għalina. Inti tgħidilek il-bita tal-Dunja għal-għalina.
Nitolbu, o Alla, inti urejtna l-misteri tal-vertijek permezz tal-Apostlu San Ġwan, għamel nifmu sewwa kemm nistgħu it-tagħlim li hu fissrinna hekk tajjeb, bibla Ġesu Kristu sidna li hu Alla, miegħek jgħix jiksalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna u rajna bajnejna, li lejh ħarisna u missew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin nixdu għaliha. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu u qegħdin niktbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej saltan, ħataqbes l-art bil-ferħ, ħajfirħu l-ħafna bżejjer, sħab u dlam hemm dwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisin tad-dron tiegħu. Ħaxxema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha, ixandru s-smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollu is-sebt tiegħu. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa, ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem għal-qis tiegħu. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni rajt sema ġdid u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa Ġerusalem il-ġdida rajta nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħala arusa imżejna għall-arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid, din hi l-amara tal-Alla mal-bnedmin. U hu jammar magħhom, u huma jkunu l-poplu tiegħu, u Alla nnifsu jkun magħhom, Alla tagħhom. U jixxottalhom kull dema minn għajnejhom, ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas biki jew għajjat jew tbatija ma jkun hemm iżjed, għax għabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal, ara se nġeddet kollox. Jiena l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem. Li minnu bilanċ jiena nisqiħ b'xejn għall-lajn tal-ħajja. Dawn jridhom ir-rebbieħ u jiena nkun Alla tiegħu u hu ikun ibni. Il-kelma tal-mulej. Lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli.
Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa fl-għodu kmieni kif kien għadu bidlam u Marija ta' Magdala ġiet lejn il-qabar u rat il-blata nneħħija bil-qabar. Għalhekk qed tiġri għax minn Pietru u għand id-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom qalbu l-mlej bil-qabar u ma nafux fejn qiegħdu. Pietru u d-disċiplu ieħor ħarġu u ġew lejn il-qabar. It-tnejn ġew flimkien, imma d-disċiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qabru lejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxix tal-għażel imqiegħda hemm iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajx minn Pietru daħal fil-qabar u ra l-faxix tal-għażel imqiegħda hemm u l-maqtul li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxix, ma mitwi u qiegħed post għalih. Imbagħad id-disċiplu ieħor li kien wasal l-ewwel lejn il-qabar daħal ukoll ra u emmen. Il-kelma tal-Mulej. Ismin tal-Miliet u żmien ta' dik l-aħbar li magħha ġabet tibdil fl-istorja tal-umanità. Il-mistenni ġej jżurna. Alla għażel li jammar fostna li jsir wieħed bħalna. Din il-ġraja l-ewwel qabel kollox misterjuża u tal-aġeb għax min ġej jżurna mhuwiex xi ħadd li ġej f'isem Alla, imma huwa Alla nnifsu li bagħat lill-ibnu l-waħdini fostna. Iżda żisħuti hemm aspett ieħor ta' tifsira kbira wara din il-ġraja. Alla ġej jżurna b'mod mill-aktar fqir u umli. Ir-re tar-rejiet li jitwieled fostna għażel il-maxtura bħala tron u ġewwa stalla bħala palazz. Għalhekk hija kbira hija l-aħbar li huwa Alla stess li ġej jżurna u s-Salvatur mistenni. Sorprendenti hija wkoll il-manjiera li għażel li jżurna. L-ewwel qari tal-lum huwa xhieda ta' din l-inizjattiva ta' Alla. Ġej jżurna b'mod li aħna stajna nisimgħuh, narawh b'għajnejna u mmissuh b'idejna. Rajna fil-bidu tal-ewwel littra ta' San Ġwan. Dak li kien mill-bidu. Dak li aħna smajna, li rajna b'għajnejna, li lej ħarisna, li messew idejna. Jiġifieri l-kelma tal-ħajja. Dan se nxandulkom. Fil-kuntest ta' esperjenza umana u divina li aħna bħala nsara mistiedna biex naraw l-esperjenza tal-mewt. Narawha mhux waħedna, abbandonati, imma miegħu, fih u bih li ġej jżurna li sar bniedem bħalna. U jekk ġej jżurna għax irid isalvana, din is-salvazzjoni, dan il-ħelsien, għażel li joffrihom lilna billi hu stess jieħu dak li lilna iħawwadna u jbeżżana. Għażel li jieħu fuqu l-akbar għadu tal-bniedem, il-mewt. U ħada fuqu b'mewt fuq is-salim. Kliem San Ġwan mill-istess qari huwa dawl li jurina li dak li qabel kien ibeżżana issa permezz tal-miġġa ta' Ġesu Kristu qed naraw il-vera ħajja dik li tiftħilna l-bib tat-tama li l-hemm il-mewt li kienet tbeżżana għax il-ħajja urid ruħha u aħna rajnija u qegħdin nixdu għalija. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u li wriet ruħha lilna.
Eżisuti, il-miliet fl-imkien mal-mewt u l-qawmin ta' Kristu huma imsawrin biex ikunu maqudin bejnietu. Il-ferħ tal-miliet diġà minn issa stess qed jurina li l-wasla tas-Salvatur fil-faqar ta' Betlem hija esperjenza li tipprepara u tantiċipa it-tkomplija tal-misteru tal-ħniena ta' Alla għalina, ir-rebħa sħiħa fuq il-mewt, fuq id-dnub. Kbira hi t-tentazzjoni u faċli li aħna llum f'din il-kultura f'dawn il-ġranet tal-miliet inwaqfu l-ħarsa tagħna biss lejn it-tarbija fil-maxtura. Li naraw lil Marija u lil Giuseppi flimkien mar-Rajja f'mument li għadu sal-lum isaħħarna. Nirriskjaw ħarsa simpatika u forsi anke spiritualment romantika li però ma tarafx u ma tweġibx id-domanda fundamentali jekk dan kollu imurx lil hemm mill-immedjat u mill-preżent. Il-presepju jibqa' jistedilna biex nieqfu nimmeditaw, mhux biss biex nammiraw. Sewwa xieraq li ma ninsewx li dak li qed naraw fil-grotta ta' Betlem se nerġgħu naraw b'mod finali fuq il-għolja tal-Kalvarju. L-umiltà tal-għotja sħiħa u finali ta' Ġesu, abbandunat u minsi, imżeblaħ, imnezza u ridikulat. Il-Kalvarju huwa tkomplija ta' Betlem li però iwassal għar-rebħa finali fuq il-mewt, il-qawmin ta' Kristu rebbieħ. It-twettiq tal-misteru kollu kemm hu tal-ħniena ta' Alla għalina fil-persuna ta' Ġesu Kristu huwa bħal arkata li mit-twelid ta' Ġesu issib il-milja tagħha fil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-qari tal-Vanġelu interessanti huwa sejħa biex ma nitilfu qatin il-ħarsa wiesa u profonda. Mhuwiex il-Vanġelu tat-twelid ta' Ġesu, il-Vanġelu tal-qawmien, Pietru u Ġwanni li jiġru għax semgħu l-aħbar tal-Maddalena. Mhux ta' b'xejn li l-jiem ta' wara l-miliet il-liturġija toffrilna xhieda ta' dawk li taw ħajjithom għal dal-misteru ta' mħabba. Ibda minn San Stefanu sal-martri innoċenti. L-aħwa danu l-isfond ta' dak li qed ngħixu dawn il-ġranet u ta' dak li qed niċċelebraw bħalissa hawnhekk f'din il-Knisja. Dan hu il-background kif ngħidu llum li l-tant qaddisejn u kittieba spiritwali wassalhom biex jaraw li hemm minn dak li jolqot immedjatament l-għajn. L-esperjenza ta' żjara ta' oħtna il-mewt, kif sejħilha San Franġisk, matul dawn il-jiem, ejja nammettu li b'mod immedjat tistona, tħarbtilna l-pjanijiet, ma konniex qed nistennewha, għalmejn mhux bħalissa. Kif se naslu? Biex anke f'dan il-mument ta' ferħ nisrani ma nħallux għall-mewt l-aħħar kelma. Oħtna Sor Pasqualina jiena nemmen li għalina li konna nafuha kellha mod li twassal u tikkomunika l-ispirtu Franġiskan b'mod naturali, seren, bla komplikazzjoni. Illum ngħidlu keep it simple. Hija eżempju ta' dawk kollha li jgħixu u għadhom jgħixu tant nies li nafuhom. Is-sempliċità tal-ħajja nisranija b'mod profond, konvint, bla ħafna frilli u ċerimonji żejda. It-teoloġija, Sor Pasqualina, ma studjatix imma jgħixitha. Ħajjitha
kienet infasla fuq is-salib li kienet iġġor mera ċara tal-kelma mejxa. U dan qed ngħidu eżiskuti fid-dawl ta' mument partikolari li nitlokkom tippermettu li naqsmu magħkom bħala konfidenza li jistess tant snin ilu qasmet miegħi. Meta l-ewwel darba l-Madri Superjura talbitha tieħu l-pis ta' Superjura ta' komunità, qasmet miegħi dialogu li kellha mal-Madri. U qalt li Fabju, il-Madri talbitni inġor parti mis-salib ta' Kristu. Jien kont għadni fil-bidu tal-ħajja reliġjuża tiegħi bħala Salesjan. U biex inkun onest, ma tantx fimt il-veru sens ta' dan il-kliem. Kemm ma rajtux daqsxejn fi sħab. Mal-medda ta' snin, u kull meta kelli l-opportunità li niltaqa' magħha, dawk il-kliem ma ħallewni qatt. Għax dawk l-istess kliem baqgħet tgħidhom li. Speċjalment meta l-mart u n-nuqqas ta' saħħa bdew jagħmlu tagħhom fil-ħajja tagħha. Min jgħix ħajja ta' fidi, mhux ħajja perfetta ta' ħajja ta' fidi. Jiġifieri ħajja li hija mdawla minn Kristu bitluħu l-inżul tagħha. Jasal il-mument li nibdew inħarsu lejn il-ħajja minn isfel u lejn il-mewt minn fuq. Il-maturità tal-fidi twassalna f'punt fejn inħarsu lejn il-ħajja minn isfel u lejn il-mewt minn fuq. Lejn il-ħajja minn isfel għax il-ħajja naraw kif tassewi misteru li għandu bidu fi żmien iva. Imma il-ħajja ma tintemm qatt għax hija rigal li għandu l-bidu fi żmien u tkomplija tiegħu fl-eternità. Il-ħajja minn isfel għax il-ħajja don li fiha għal kull wieħed waħda minna inżeret iż-żerrija ta' mħabba ma tintemm qatt. Inħarsu lejn il-ħajja minn isfel għax il-ħajja meta hija mgħixa b'sempliċità adulta u b'intelliġenza awtentika diġà għandha l-qawwa li tħoss u tgħix l-eternità. Meta naslu f'dan l-istat, il-mewt inħarsu lejha minn fuq. Minn fuq. Għax għal min jieħu bis-serjetà lil Ġesu Kristu jinduna li l-iskandlu tas-salib huwa t-tieni wieħed wara l-iskandlu tal-istalla ta' Betlehem. Lejn il-mewt inħarsu minn fuq għax kull min lest iġor is-salib ta' Kristu u jħallas il-prezz ta' dan il-vjaġġ jaraf li l-Kalvarju mhuwiex l-aħħar stazzjon u wisqu l-inqas ma għandu l-aħħar kelma. Inħars lejn il-mewt minn fuq għax għal nisrani il-mewt hija passaġġ iva. Obbligatorju ċertament biex niltaqgħu ma' dak li fih nemmnu, li fih nittamaw, li lilu nħobbu. Kemm huwa allura qawwi u attwali l-kliem ta' San Franġisk li bih jala l-anja tal-ħlejja. Kliem li meta naħsbu sewwa fuqu iqalbilna ta' taħt fuq ir-raġunament purament uman. Dak ir-raġunament li waħdu jasal biex jitlef l-orizzont tal-eternità. Jikteb San Franġisk, mulejja, tkun infaħħar inti foħtna il-mewt tal-ġisem li min nebda ħaj ma jista' jaħrab. Ħażin għal dawk li jmutu fit-tnubiet il-mejta, imbirka dawk li ssibhom fir-rieda imqazza tiegħek. Għax il-mewt l-oħra ma tagħmlilhomx demi. Faħru birku lil-mulej u ż-żuħħajr u bla kburja xejn għaqduh il-kol.
Il-ħajja ta' oħta Sor Pasqualina għalina mhijiex biss memorja umana tal-passat, imma memorjal. Jiġifieri tifkira dejjima ta' qotja libera, ferħana, sħiħa. Il-ħajja tagħha ta' persuna konsagrata 60 sena kienet rigala għal tant persuni li issa titbiddel fatt ta' ringrazzjament lil Alla min naħa tagħna għad-don ta' ħajjita. Jalla l-eżempju ta' Sor Pasqualina jakkumpanjana ħalli b'serenità u b'atteġġjament adult matur nitqawwew fis-sens sabiħ tal-fili, nikbru fit-tama u nkunu dejjem iktar determinati li ngħixu u nixdu il-ġmiel tal-imħabba ta' Alla u magħha dik tal-proxmu. Għatijaw mulej il-mistrieħ ta' dejjem, tistrieħi fis-snin. Alla u għamħabba u fibnu Ġesu Kristu ma'mul bniedem u għawrina u jrid ikun wara għal-dejjem għal-kemm imnikta bit-telfa tal-eżistana nitolbuh jimla lil-qlubna bil-ferħ għax nafu li hu ma jitlaqna qatt waħidna u dejjem jagħtu bidel qatt tal-biet tagħna. Għal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Knisja kollha ta' Alla biex f'dan il-ġublew li nfetaħ lejliet il-miliet ikunu sinjal ta' tama għall-umanità nitolbu. Għal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu biex int mulej tkompli żżejjina b'vokazzjonijiet qaddisa għal-ġid tal-poplu ta' Alla nitolbu. Għall-anzjani u l-mordi tagħna, speċjalment fl-isptarijiet u għal dawk li jduru bihom biex it-tbatija tkompli ssaffi l-qalb tagħhom u tagħmilha tixbaħ lil tiegħek nitolbu. Għal dawk il-persuni kollha li f'dawn il-ġranet ta' festi għaddejjin minn tbatija jew solitudni biex il-ferħ veru ta' twelid tiegħek jimla lil qlubhom bil-faraġ nitolbu. Għar-Ruħ l-Ażiża Tsija Pasqualina li jintoġbok is-sejjaħ għal għandek fil-miliet imqaddes tiegħek biex wara l-mixja ħabrika tagħha fuq din l-art issa tingħaqad miegħek fil-festa tat-tieġ etern fis-sema nitolbu. Għall-erwieħ tal-mejtin kollha tagħna, is-sorijiet li ħallewna kif ukoll il-familjari u qraba mejtin għatihom li jikkontemplaw għal dejjem id-dija tal-wiċċ ħelu tiegħek fil-ġenna nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intibat li binek il-Emanuel biex l-bniedem li jinti ħlaqt tibqa' miegħu għal dejjem sakemm issejjaħlu għandek biex tagħtih post fl-amara eterna tiegħek isma' dawn it-talbiet tagħna farraġna bilejna tal-preżenza tiegħek fostna inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
tqaddis mulej doni qegħdin nofrulek. Għallimna l-misteri tal-verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna kif hija bħal min għajn safja u rejthom l-apostlu tiegħek San Ġwan bi Kristu Sidna. Il-mulej ma' nerfu qlubna l-fuq. Ħaj mulej għalla ta' Sewa u xira ta' sew mulej nisir qaddisa għalla ta' dejjem li tista' kollox, tajbu ta' ġita salvazzjoni ta' li dejjem kull imkien roddu lek ħaj Kristu Sidna. U waħdu laqa l-mewt u xaħna ma mutux, u mit minn rajf u waħdu, u xaħna l-koll nejxu għalik għal dejjem. Għalek nissibu ma' tajja tal-anġi u b'feħ kbir infaħruk u intennulek. Għadis, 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 Għaddis tas-sewin f'mulej, inti dajn ta' kull inklusija. Għaddis għalek tolbu dawn l-effetti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina ġisem bil-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien se jingħata biex minn rajki bagħti bħal ħobs rad il-ħajr qasam ta' l-disċipli tiegħu qal. Kudu kuru wkoll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li l-ħalġu li ġerat il-ħaj tari biex jitiju għal kudu xorru l-kol għax dan u għal-kalċi tal-patti ġdijt li jibqal dejjem dan li xeridajkom għal-bidun kollha għal-maħfa tal-nubi għamlu dan fi-fkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Nofrulek mulejlu ħobs tal-ħajja bil-kalċi tas-salvazzjon u raddulek ħajra xoġu til-qara u biex nagħtu. Ċakontana, tolbu l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li narimdu sen b'ġisem bil-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar li tolbuk ukoll fil-qaddejja tiegħek Sister Pasqualina Tarn li jogħġbuk is-sejħil għal għandek minn din id-dinja. Għamel kifin bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox ta' ħajja. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollu, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sett tiegħek. Ħenna rina l-koll li kolluk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Franġisk u l-Qaddisin kollha li jgħixu bil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk minn seppuk Ġesu Kristu ibnik.
بكريستو ما كريستو في كريستو ينata lilek Alla bis-siri tista' kollox flimkien ma l-Ispiritu Santu bil-ġuhur u glorja għaddejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbu lejn kull denjatina fit-tiba u l-ħina tiegħek paċi fl-żmienna x'ikunu jilsa dejjem ġnub mħarsa minn kull inkrim. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi tħares x'nubitna. Żaħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek qatt jaslimu l-aqdar intrid fija, inti tgħixu fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għadu paċi bil-xulxin. Ħarruf Talla, tneħi l-kubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħarruf Talla, tneħi l-kubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħarruf Talla, tneħi l-kubiet tad-dinja, għatina paċi. Danu ħaruf Talla, daru dak li neħnu li tad-dinja ħen jindaru stidna li bet il-ħaruf.
nitolbu. Dan il-misteru li ċelebrajna u għalla li tista' kollox għamel il-veritijiet ma'mur b'nidek mhux għandha mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jagħmel dejjem fina u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Ida l-okkażjoni biex ngħid grazzi lis-saċerdoti konċelebranti li ġew jieħdu sehem fil-liturġija tal-Quddisa tal-funeral tas-Sor Pasqualina, s-solijiet li ħadmu magħha ħadu ħsieba anke fl-aħħar xhur ta' ħajjitha li dawk li kienu responsabbli wkoll għas-saħħa tagħha fl-Isptar Ġenerali ta' biex taw l-assistenza tagħha u l dawk kollha li b'xi mod jew ieħor urew rispett u kondoljanzi f'dan il-mument partikolari. Jekk ħallejt xi ħadd barra skuża ruħi l-intenzjoni nrod ħaj lil kulħadd. Fisem il-familja. Grazzi. Niġu għal-liturġija għat-talba u t-tislima tal-aħħar. Punti jeżis, tal-sara li aħna nagħmlu żmierna li noħna li ħallitna. Qudiem Alla kulħadd jgħix. Nitolbu mela l-qalb biex f'dan il-ġisem dajjef ta' oħtna li aħna se nrollu fil-art jerġa' jqajmu qawwu sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal ir-ruħna fil-lejla tal-maħturin tiegħu. Ħajħedna għalija fil-minħar, jifdija mill-jasar tal-mewt, jaħfrilha ħfieta kollha. Terġa' issa tħabbek mal-missier. Jerfaħu spallejn rajt tajjeb, għatinaqat mal-qaddisa li qegħdin madwar is-sultan ta' dejjem biex jisolila sehem fil-wirt mal-qaddisin u titella fil-fer ta' dejjem. Nitolbu u lejja l-għatan biex tilqa' ruħ tal-qaddejja tiegħek li għalija li tixxer id-demna. Ftakar li aħna trab u malajr nagħmlu bħal ħaxix mill-war tar-raba. Għaddejna tal-għamil tiegħek mulej jina nibza u nisfi quddiemek. Imma inti ħanin. Ftakar li aħna trab u malajr nagħmlu bħal ħaxix mill-war tar-raba.
Marta Pasqualina, il-parruċċa tagħna fil-edukazzjoni. Għamilt għatfall ta' parruċċa tagħna l-huma ommijiet u magħna wkoll is-saċerdoti. Nsalmulek u nitolbu għalik. Bissir l-aktar ħanin, nirikmandaw il-kirtoħ. Aħna għarna għawija li jibħaddaw kollha li jmutu fil-għada ma' Kristu għad-terġa tkun mal-ħajja ma' Kristu b'laħħallum. Aħna nroddu l-ħajja ġid kollu li jinti għawartu l-qaddija tiegħek ma' tul ħajjita bħala sinjala għalina tal-ħmena tiegħek u tax-xika ħina l-qaddisin bi-Kristu. Għalek fil-dina tiegħek għatu bil-dinattar tagħna iftaħ bil-sema għal din l-qaddija tiegħek. Għan jgħanna wkoll li għandna hawn inħarġu xulxin biktim ta' fidi, sa ma' kull flimkien jitlaw ma' Kristu, hekk ikunu dejjem li noħtna bi Kristu sidna. Issa s-saċerdoti u s-sorijiet kollha joħoddu jdejhom fid-direzzjoni għal tafu u ngħidu flimkien. Ibirke, il-mulej, il-ħara, ixkef, il-mulej, hija ta' ċufuza, jikkollu nila nila. Id-dawwa il-mulej, il-ħara, il-mulej, hija t-miskis, ibirke, il-mulej, issa għallej, għatija u mulej, il-mistri ta' dejjem. Il-mistri, għatija u mulej, il-mistri ta' dejjem. Il-mistri, il-mulej ma' għalik għal il-bissir, il-benz, il-spiritu s-santa. Mort, paċa. bil-karozza tiegħi ċimtieri. Nista' nagħmel xi ħalli ma nkunux. Le, sol mill-fuq. Iva, issa niġi. Kemm
Il-Fabio għatlew. Fejn? Mela ħan istenna. Again, I'm 99% hesitant to my feelings. It's just on the way. Understand? No problem.